Jemilu, Net News żvela storja fejn morna f'binja ta' appartamenti tal-gvern fil-Ħamrun li fiha kien isir abbuż ta' droga. B'siringi flix kien teħid ta' droga u dem li kienu jkunu fil-kurituri tal-komun. Minn dakinhar li din l-aħbar ħasdet lil kulħadd minħabba l-istat li kienu jgħixu fih dawn il-familji bit-tfal, numru ta' miżuri ttieħdu sabiex jiġi assigurat li dan il-periklu jieqaf darba l dejjem. Issa minn barra li sakkar il-bib tal-appartament mill-awtoritajiet twaħħlu wkoll CCTV cameras fil-kurituri tal-komun. Iżda dan mhux kollox, din il-ġimgħa wkoll il-Kunsilliera Nazzjonalisti fil-lokalità tal-Ħamrun stess ħadu l-passi neċessarji fl-interess tar-residenti li joqogħdu f'din il-binja tal-Gvern. Hekk kif waqt laqgħa tal-Kunsill Lokali tal-Ħamrun, il-Kunsilliera Nazzjonalisti talbu biex issir laqgħa mal-Awtorità għall-Housing u l-Pulizija sabiex flimkien mal-Kunsill Lokali ikunu jistgħu jsiru diskussjonijiet serji dwar is-sigurtà ta' din iż-żona biex jitwaqqaf l-abbuż ta' droga. Dan l-appartament perikolus fil-Ħamrun kellu l-bieb żgassat u kien ikun dejjem miftuħ. Issa wara l-istorja li żvela Net News u wara li l-Kunsilliera Nazzjonalisti tal-Ħamrun talbu biex tittieħed azzjoni ġie msakkar il-bieb u saħansitra twaħħlu CCTV cameras fil-kurituri. B'hekk leħen ir-residenti instema'.